Mexxejja Soċjalisti minn madwar l-Ewropa jiltaqgħu f'Madrid fejn approvaw dikjarazzjoni komuni kontra l-vjolenza u l-estremiżmu. Id-dikjarazzjoni bit-titlu Maqudin kontra l-biża' tinkludi qbil dwar 8 punti. Punti li jisħqu dwar il-ħtieġa li tissaħħaħ is-sigurtà taċ-ċittadini fl-istess ħin li jkun promossi d-dialogu u l-politika inklusiva. Kliem qiebes ukoll li min b'xi mod jew ieħor jipprova jiġġustifika xi forma ta' xi attakki terroristiċi. Ma setax jonqos li fuq l-aġenda jkun hemm ukoll il-Greċja u l-Libja, filwaqt li tema ċentrali oħra kienet il-ħolqien tax-xogħol. Il-President tal-Partit Soċjalisti Ewropew Sergej Stanishev iddeskriva dan il-ftehim bħala wieħed essenzjali fil-ġlieda kontra t-terrorizmu. Qal li l-attakki terroristiċi bħal dawk f'Pariġi u Copenhagen huma daqqa d-demokrazija li tinħass minn kulħadd. Il-laqgħa nżammet mill-Partit Soċjalista fi Spanja li iktar tard din is-sena se jkun qiegħed jaffaċċja elezzjoni ġenerali. Fil-fatt il-Prim Ministru Malti ntlaqa mill-mexxej tal-Partit Soċjalista Spanjol Pedro Sánchez. Fost dawk preżenti għall-laqgħa kien hemm il-Prim Ministru Franċiż Manuel Valls, il-Prim Ministru Svediż Stefan Löfven u d-Deputat Kanċillier Ġermaniż Sigmar Gabriel.